Brillanti Musicals kull nar ta' ħamis fit-8 nofs dejjem fuq Iċ-ċentru għad-donazzjoni ta' dem fi Manġa wera il-gratitudini tijaw għal ta' tajba ta' donaturi ta' dem li ta' ta' xomatu l-sibt u l-ħat li għadda wara appell urġenti minnħabba skretza fil-bank ta' dem partikolarment dak ta' tip o pozitiv. Fil-fat, jirriżulta li l-One News li tult mim il ġimma li għadda ma' 800 donatur b'kollox minn dan l appell b'għawed validu kontinuament. Palissa fajizna jibqaw nuqqas l provvista ta' d-dem li juħlu l-riskju li t l-operazzjoniet minħabba tal disponibilita' għal r rikoverati l-isptarijiet lokali. One News ta' għamma s-senior Nears Caroline Kastar mit-ċentru għad-donazzjoni ta' demm dem li għaltinna li jek maħidu u un-raġiċu bil-natu d-dem din krizi tibqa' t Appellat bisħiħ biex b-mod partikolari jgħatu d-dem biex jimlu r-riservat L-appell tijaj minn Inżidu iż-żazax. Għaliex? Għax dawk li għal u 70 sena mażmin ħajif u jekk ma ma'jkonni iż żazax li ħajjimlu dawk li wafqu li ħabba raġuni ta' saħħa ma'jistawxum batikun jistawjatu. Fejf ħar minn l-ħar il-pazienti mummiġ dawk il-pazienti li ikollum l-incidenti. Il-pazienti ta'na u ma' pazienti li regolarment jom minħabba kanċer, jom minħabba operations, jom minħabba tal-essemija, jom minħabba il-problemi tal-kliwi et jihdu id-dem regolarment. Dr. Kassar esprimieta s-satisfazzjon taħħalin daw kolla li marru fil-imieda s-sibt u l biex id-donaturi jibdow jattendu kol matul il-ġemma kolla. Il-ċentru għad-donazzjoniet ta' dem fi Gwarda Manġa ikun miftuħ kull-jum bejn it 8 ta' filodu u s-sitta ta' filaxija, u għad li d-donaturi jisaj tolbu għal trasport bxejn billi ċemplu fuq il-numru 800743313.